Fis-siltalim is-sanuri kif nistanaqbat test nesportaħ un poġġieħ għall-użu li jista' jagħmel minnu ħaddieħor. Mela it-test tiegħi qiegħed fil-kamra tiegħi fil-paġna tiegħi qiegħed resources taħt ġo folder partikolari fejn se nsibu fit-tests folder test. Dan huwa test li għandi ħanarawh bħala preview bħalissa. Okej, għandna nissoltu l-dan għal dak diversi mistoqsijiet hemm matrix, hemm text field, multiple choice, drop down u multiple answer. Mela, fil-waqt li nkun qiegħed fil-edit mode sa nsib list nagħżel il-mistoqsijiet kollha minkejja dan il-matrix ma tiġix esportata. Issa jgħidilna u nagħżel export. Export of matrix questions is not supported. U dika hija l-unika waħda li ma jesportax. Nafas OK u osservaw li hawn isfel li jibda nieżel file li ngħidulu XML file. Jiġri għandek informazzjoni tat-test li esportajna. Mela minn hawnhekk jiena nista' noħroġ m'għandix bżonn iktar din l-erja, nidħol fil-kamra fejn irrid nesporta jista' jkun fil-Malta Content Repository jekk inkun qallim. Fil-każ ta' dan it-training li qed nuri hawnhekk ħanidħol fil-training 2012. Semmur fil-question database u hawnhekk sa nimporta issa il-mistoqsijiet li għandi ippreparati. Mela allura immur fuq Get Questions. Dal-każ irid nagħżel import from text file li huwa l-XML file li nkun esportajt. Next. Nagħżel il-kategorija, f'dal-każ nagħżel l-Ingliż għalkemm hemmhekk jista' jkun hemm kategoriji oħrajn u anke l-mistoqsijiet li nkun nista' npoġġihom f'kategoriji differenti aktar il qudiem. Choose file, issoltu nfittex fil-hard disk tiegħi. F'dal-każ qiegħed text test using the matrix tool hemmhekk open. And import. Import complete. U hawnhekk għandi il-mistoqsijiet li qegħdin bħalissa taħt status ta' draft. Dawn il-ħames mistoqsijiet osservaw li t-tajp li ħaġa m'hemmx il-matrix. Mela waħda mill-affarijiet li nosservaw li matrix ma tiġix esportata u importata. U f'dal-każ issa sa nattiva il-dawk li huma draft search biex jnażel lilhom biss, nażilhom il-koll u publish. Jekk ma jkunux ippubblikati ma nkunx nista' nużhom fi questions oħrajn. F'dal-każ għandi tal-Ingliż search all taħt activate. U hemm għandi l-mistoqsijiet. Jekk imur fuq waħda minnhom ta' dan għal dak. Right, din hija tar-radio button. Nkun nista' nuża f'test ieħor.